Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 30 ta' Lulju infakru lil San Pietru Krisologu, isqof u duttur tal-Knisja. Nilqakom għal din il-quddiesa tal-lum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Gurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif Ġesu minkejja l-mirakli kollha li jagħmel u għallem b'awtorità niesu tfixklu minħabba fih. Sabuha bitqila biex jemmnu li Ġesu huwa l-iben ta' Alla, imma kienu jqusuh bħala bniedem bħalhom. Kemm hu faċli li aħna jiġrilna hekk ukoll. Mulej, għejni biex ma nitfixkilx fil-mixja tiegħi warajk. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Pietru Krisologu. Twieled f'Imola l-Italja għal-ħabta ta' sena 380, bad ġurnat saċerdot u sar isqof ta' Ravenna fis-sena 433. Kien magħruf għal predikazzjoni tiegħu, fil-fatt l-isem Krisologu ifisser li għandu il-klim tiegħu tad-deheb. Minħabba propju l-mod kif kien iwassal il-kelma ta' Alla. Kien bniedem ta' mħabba kbira pastorali wkoll, ħadem ħafna bħal isqof u miet meta kellu 70 sena. Il-Papa Benedittu 13 snin wara għamlu duttur tal-Knisja, propju minħabba l-valur tat-talim tiegħu. Aħna nagħmlu din it-tifkira llum nitolbu l-mulej biex il-kelma tiegħu tkun dejjem f'qalbna, nużżuha wkoll bħala tassew teżor mill-isbaħ għal ħajjitna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixnaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intażilt l-isqof San Pietru Krisologu biex b'qawwa kbira jxandar il-misteru tal-inkarnazzjoni tal-Verb tiegħek. Bit-talb tiegħu għatina li nimmeditaw bla qiegħda il-misteri tas-salvazzjoni u bl-emil nagħtu xhieda tal-fidi tagħna fihom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Levitiku u l-mulej kellem lil Mosè u qallu: dawn huma l-festi tal-mulej, il-laqgħat imqazza li għandkom tniedu fi żmienhom. Fl-ewwel xahar, fl-14 tax-xahar, fil-għaxija bejn ħajta dawl u oħra dlam, lejt tal-mulej. U fil-15 jum tal-istess xahar issir il-festa tal-ħobż għażmu lill-mulej. Għal 7 ijiem tiklu ħobż bla ħmira. Fl-ewwel jum ikolkom il-laqgħa mqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru sagrifiċċju tal-ħruq lill-mulej u fis-7 jum issir laqgħa mqazza u ma tagħmlu ebda xogħol. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lill-luriet Iżrael u għejdilhom: meta tidħlu fl-art li jien se nagħtikom u tasdu l-ħsad, ġibu l-ewwel qatta tal-ħsad lill-qassis u hu jxejjirha quddiem il-mulej biex toġbuh, ixejjirha l-għada tas-Sibt. Għoddu 7 ġimgħat sħaħ mill-għada tas-Sibt u minn meta tkunu offrejtu l-qatta
u xejjirtuha quddiem il-mulej. Tgħoddu 50 jum sal-għada tas-seba' Sibt, imbagħad iġġibu offerta ġdida tal-qamħ lill-mulej. Fl-10 ta' dan is-seba' xahar ikun jum l-espazzjoni. Ikollkom laqa mqazza u taqsu ruħkom u toffru sagrifiċċju tal-ħruq lill-mulej. Fil-15 ta' dan is-seba' xahar tagħmlu l-festa tal-Erejjex għal 7 ijiem fġieħ il-mulej. Fl-ewwel jum ikollkom laqa mqazza, ma tagħmlu ebda xogħol. Għal 7 ijiem toffru s-sagrifiċċju tal-ħruq lill-mulej. Fit-8 jum ikollkom laqa mqazza. Dakinhar toffru sagrifiċċju tal-ħruq lill-mulej. Tkun laqa solenni, ma tagħmlu ebda xogħol dakinhar. Dawn huma l-festi tal-mulej li għandkom tniedu u fihom tagħmlu il-laqat imqazza u toffru lill-mulej il-vittmi bin-nar, is-sagrifiċċji tal-ħruq, l-offerti tal-qmugħ, sagrifiċċji u tiswib, kull ħaġa fil-jum tagħha. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl il-Alla. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Ollu leħen lana, doqqu tnabar, doqqu ċetra ħelwa mal-arpa, doqqu tromba mal-qamar ġdid, mal-qamar mimli fjum il-festa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Għax dan hu kmandament għal-Iżrael, din liġi ta' Alla ta' Ġakob, dan l-ordni u taħlil Ġuseppi, huwa u ħireġ minn art l-Eġittu. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom, tinxteħitx quddiem Alla barrani, jiena il-mulej Alla tiegħek li tellajtek mill-art tal-Eġittu. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem, din il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu, beda jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom u huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu mnejn ġieb dan l-erf u din il-qawwa tal-għaġeb. Dan mhuwiex bin il-mastru daxxa. Ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġagbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda. Uħutu l-bniet mhumiex kollha magħna, mnejn ġieħ dan kollu u tfixklu minħabba fih. Ma Ġesu qalilhom, ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u daru stess. U hemmhekk m'għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tfixklu minħabba fih. Dan hu li naqraw fl-Evanġelju skont San Mattew, in-nies tal-pajjiż ta' Ġesu meta semgħuh jgħallem fis-sinagogi baqgħu mistaġba u tfixklu minħabba fih. Għalfejn tfixklu dawn in-nies meta semgħu il-Ġesu? Tfixklu għax semgħuh jgħid il-ħmerijiet? Jew inkella għax semgħuh jgħid kliem li jinsulta jew kliem mhux f'postu? Tfixklu il għaliex semgħuh jgħid kliem li jurta jew jipprova jimpressjona? Ma kienx għal dan, mhux għalhekk tfixklu dawn in-nies. Tfixklu il għaliex
huma kellhom idea ta' Ġesu, ta' min fejn kien ġej Ġesu u ta' sa fejn jista' jasal. Ġesu bil-Mastru Daxxa, Ommu Marija, ħutu nies ordinarji, u għalhekk f'moħħhom kellhom idea ta' Ġesu sa fejn jista' jasal u meta semgħuh jitkellem ma setgħux flimkien jaqdu dak li qed jisimgħu. Ma dak li kellhom f'moħħhom ma setax jiffittja Ġesu fl-idea li kellhom f'moħħhom huma tiegħu. U għalhekk tfixklu, propjament u kellna ngħidu eżatt tfixklu minħabba fihom infushom iktar milli minħabba fih. U hawn nifhmu x'jiġifieri preġudizzju. Ġifieri ġudizzju minn qabel. Dawn in-nies qabel ma semgħu il-Ġesu iltaqgħu miegħu u femuh sewwa kellhom diġà idea tiegħu. Ġesu huwa dan saw jasal. Meta bdew jisimgħu jgħid kliem ta' għerf u jistaġbu bih, allura qalu dana hemm xi ħaġa mhix f'posta din u x'għamlu flok huma stess qalu hemm bżonn nibdlu l-idea tagħna, irrifjutaw lilu. Fil-fatt tolqtok fl-Evanġelju kif Ġesu kien rifjutat minnhom. Ma setax jagħmel il-mirakli hemm minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. U notaw ftit min bata minħabba dan il-preġudizzju, min bata. Huma in-nies batew għax Ġesu hemmhekk ma setax jagħmel il-ġid, il-mirakli. Kellu jmur post ieħor. U nistem minħabba li kellhom din l-idea tiegħu u l-preġudizzju fuqu, allura huma batew. Sa dan huwa messaġġ importanti għalina, il-kelma Alla turina kif aħna għandna noqogħdu attenti li ma nagħmlux bħalma għamlu n-nies ta' pajjiż Ġesu. Jew nett ma' Alla li aħna mhux ikollna xi idea tiegħu u nistinaw rasna u ma nkunux lesti li nħallu l-kelma tiegħu tibdilna, tidħol f'qalbna u tġeddidna. Imbagħad anke ma' nfusna li aħna ma nirraġunawx kif kultant tisma' min jirraġuna. Jien hekk magħmul, isma' qegħdin forma. Jiena magħmul niżbel, jien magħmul nitkellem ħażin. U għandi dil forma u ma nistax noħroġ minnha. Dak ikun żball ukoll. Illa għaliex nkunu kuntenti li nibqgħu magħluqin bejn l-erba' ħitan tagħna nfusna. Imbagħad ukoll mal-oħrajn. Illa għaliex kultant aħna l-oħrajn nagħtuhom tikketta. U jekk ma jaqblux ma dik it-tikketta, jibqgħu biha għax tajnilhom aħna jew tawilhom in-nies. U minħabba fekk ma nkunux nistgħu napprezzaw l-oħrajn u nħalluhom ukoll jiżviluppaw it-talenti tagħhom u il-potenzjalitajiet li għandhom li Alla jrid li jiżviluppaw. Għalhekk f'din il-quddiesa jew nitolbu l-mulej l-għonet biex niftħu qalbna tassew għalih, għal-kelma tiegħu u jġeddidna, ma jħallinix li nagħlqu fostqa u nkunu kuntenti hemm. Ma mbagħad ukoll li aħna meta nħarsu lejn l-oħrajn napprezzaw kull persuna xbija ta' Alla, nifirħu meta naraw il-bniedem jiżviluppa l-potenzjalitajiet tiegħu u nitolbu anzi għall-oħrajn biex aħna mhux inkunu kkundizzjonati meta nħarsu lihom bit-tikketta li nagħmluhom, issa nitfgħuhom f'garżella biex joqogħdu hemm, imma anzi ikollhom l-opportunità li jimxu l-quddiem fil-ħajja u li
jagħmlu tassew dak li huwa taġid li Alla irid minnhom fi żvilupp tal-ħiliet tagħhom. Jesu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina komulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Tolbuk mulej. Aħna nagħmlu t-tifkira ta' San Pietru Krisologu isqofu dottur tal-Knisja nitolbu mulej għal raja kollha tal-Knisja tiegħek biex fuq l-eżempju ta' dan il-qaddis u ma jxandru il-kelma tiegħek b'ġenerożità, b'imħabba sħiħa u b'dedikazzjoni kbira. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna meta nħarsu lejn l-oħrajn ma nagħmluhomx tikketta fuqhom imma nħalluhom tassew jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom kif trid inti u dejjem napprezzaw kull persuna ġbija tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbu speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija minħabba l-mart tagħhom biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha illi jsegwu trasmissjoni ta' qudiesa u tar-Rożarju permezz tat-televiżjoni jew online biex il-mulej jagħtihom dejjem il-paċi u l-għajnuna u din it-trasmissjoni sservihom tassew għal ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek, tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-Knisja sa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Pietru Krisologu biex bihom naqilgħu l-għajnuna ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timna bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Pietru Krisologu inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħha fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet.
Qaddisa sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuda l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċir ġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennawk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Pietru Krizologu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi,
iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tgħajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm mażiż ta' ibnek. Għammel niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għal dawk kollha li jsegwu t-trasmissjoni tal-Qudies u Rużarju permezz tat-televiżjoni u online u li jsibu f'din it-trasmissjoni ħafna paċi u għajnuna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna u qaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misseru ta' tbatija
Meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-dem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misseru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru lil menuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marja Malla itlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerer kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerer kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima inti omna li kisma tal-plana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib isdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima li inti omna li kisma tal-plana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik, li kienajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk lejnin tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek, u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib isdeħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu Qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Mill-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-murda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mill-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina Qaddisa u Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li gawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħoll għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost seqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-lafiqiet tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jitġerru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, San Pietro Crisologo, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiro Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li llum ingħaqadtu magħna. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. It-tmiem il-ġimgħa tajjeb.